Il-Partit Nazzjonalista rnexxielu jilħaq il-mira tiegħu, naqqas id-distakk bin-nofs. Dan kien il-messaġġ ewlieni tal-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil f'konferenza tal-aħbarijiet b'reazzjoni għar-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Il-Partit Nazzjonalista illum huwa back in business. Il-Partit Nazzjonalista b'dan ir-riżultat qiegħed hemm. Simon Busuttil qal li r-riżultat jimla lil partit Nazzjonalista b'kuraġġ, b'enerġija u b'motivazzjoni. U fakkar li l-Partit Nazzjonalista għamel snin b'distakk dejjem jikber bejnu u bejn il-Partit Laburista. Iżda llum dan id-distakk naqas. Millum bdejna naraw l-appoġġ tal-Prim Ministru idub. Sallum forsi ħafna kienu dawk illi jaħsbu illi għall-elezzjoni ġenerali li ġejja Joe Muscat huwa invincibbli. Dan ir-riżultat tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista issorprenda lil ħafna nies u juri li l-Partit Nazzjonalista jirnexxielu jittejjeb b'mod sostanzjali. Filwaqt li jirringrazzja lil kull min afda fil-Partit Nazzjonalista, Simon Busuttil wiegħed li l-partit se jkompli jinfetaħ għal poplu Malti Wawċi b'mira waħda. Għas-snin li ġejjin, il-mira tagħna hija li nkomplu naħdmu. Naħdmu kemm nifilħu biex inkomplu nerbħu aktar il-fiduċja tan-nies. Biex dan id-distak li sallum naqqasnieh bin-nofs inkomplu nelbuh, sakemm nelbuh kollu. Unġibu l-dan il-partit minn sitwazzjoni fejn sallum kien partit tal-oppożizzjoni għal-bidla. Irrid nara minn hawn il-qudiem il-Partit Nazzjonalista isir aktar il-gvern alternattiv, alternattiva kredibbli għal dal-gvern. Gabriel Ellul għal Net News mid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista.